Għall-Gvern kien biżżejjed li inkludi l-miżuri L-Għawdxin fi 3 paġni u nofs. F'dawn il-ftit paragrafi kienu mill-ġdid riċiklati l-wedid li saru fl-aħħar budgets mill-ġdid il-Gvern wiegħed. Dar tal-anzjani f'Ajnsilem li ilha suppost lesta 7 snin, fast ferry service bejn Malta u Għawdex li ġie imwiegħed f'kull budget fl-aħħar 8 snin u għadu ma sarx, li se jsir it-tieni fiber optic cable li ilu jissemma f'kull budget u sal-lum ma sarx u li se ssir pixxina li ilha tissemma f'5 budgets. Fl-aħħar snin, il-Gvern Laburista wiegħed numru ta' proposti oħra li f'dan il-budget għażel li jew ma jsemmihomx jew inessihom. Fosthom bini ġdid għal qorti li ilu mwiegħed 7 snin, Park and Ride f'Taxxajma u sptar ġdid minn Stewart Healthcare li suppost ilu lest 3 snin. Dawn kollha ma ġewx inklużi fil-budget kif l-istess ma kinux inklużi wedid li saru mill-Gvern Laburista fosthom Yacht Marina, Cruise Liner Terminal, Casino u servizz blajru bejn Malta u Għawdex. Intant f'dan il-budget il-Gvern ħabbar li se jibni toroq ġodda f'Għawdex, se jsir xogħol ta' restawr kif ukoll twaħħil ta' mużajk f'numru ta' żoni turistiċi. Il-Gvern se jonfoq ukoll ammont kbir ta' flus fil-bini tal-Ministeru għal Għawdex.